nuru rispett u solidarjetà lejn xulxin. Dan il-messaġġ ewlieni tal-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca fil-messaġġ annwali tagħha tal-miliet. F'messaġġ ta' ftit minuti fakret fil-valuri ewlenin tagħna l-Maltin u kif kultant inħallu min bl-egoiżmu tiegħu jaljenana minnhom permezz ta' diskors li jifret u vjolenza verbali fosthom fil-mezzi soċjali. Għaldaqstant appellat għal rispett u s-solidarjetà bejn dawk kollha li jgħixu f'dawn il-gżejjer minkejja d-differenzi tagħna biex bekk titħaddan l-armonija biex nevitaw li nsofru l-konsegwenzi ta' dawn il-firdiet. Għalhekk nixtieq nappella lil kulħadd f'pajjiżna kif għadna fil-ħin biex nagħmlu ħilitna fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin biex nassiguraw li l-konverzazzjonijiet bejnietna jibbażaw ruħhom fuq ir-rispett. Dialogu ta' rispett jeleb il-firda u jaqadna fl-imkien. Dialogu ta' rispett jagħmilha possibbli biex nidentifikaw ruħna mal-gwaj ta' ħaddieħor u jagħmilha possibbli li nifhmu aħjar biex nagħtu s-solidarjetà. Tenniek li l-iċkinazzjoni ta' rispett tista' tbiddel id-dinja ta' persuna. Għaldaqstant saħqet li għandna nżommu l-ġustizzja soċjali u s-solidarjetà fiċ-ċentru ta' dawn il-festi sbieħ. Festi li għandhom ikunu stedina biex ninbidlu għall-aħjar u nersqu qrib xulxin u ninaqdu flimkien mal-familja u l-komunità għar-risq tagħna nfusna u tas-soċjetà. Flimkien jeħtieġ li nkomplu nagħmlu mill-Għażiża Malta tagħna post fejn aħna bħala poplu Malti nintarfu mis-solidarjetà u rispett lejn xulxin u naħdmu biex ngħaddu dan il-wirt lill-ġenerazzjoni futuri tagħna. Għaldaqstant waslet l-awguri tagħha biex dan iż-żmien iservi ta' eżami tal-kuxjenza biex inkunu dejjem iżjed rispettużi lejn dawk ta' madwarna. Għalhekk nawguralkom dawn it-tip ta' festi sbieħ, mimlija rispett, mimlija solidarjetà lejn xulxin. Fismi u fisem Edgar u l-familji tagħna nawguraw lilkom u l-familji tagħkom festi tal-miliet u ta' sena ġdida. F'rispett akbar ħalli nuru li aħna poplu li rridu ninaqdu għax tassew jimpurtana minn xulxin.